Koppja melleħija ġabru iktar minn 3,000 euro f'donazzjonijiet tal-Fondazzjoni Puttinu Cares waqt maratona ta' 85 km mixi. Dan kienu Anabel Gawċi mxew miċ-ċirka Sabir Zebbuġa u lura, waqt li tul il-mixjew ma bdew jifqu għand diversi għaqdiet jiġbru d-donazzjonijiet. Il-mixja li bdiet matul il-lejl tal-ħadd u spiċċat f'nofsinhar ħadet madwar 10 sigħat. Mal-wasla tagħhom ġewwa l-pjazza tal-Mellieħa huma nataw merħba mill-isbaħ minn diversi melleħin. Tmiem il-ġimgħa ġewwa l-Mellieħa kienet waħda ta' ċelebrazzjoni b'diversi attivitajiet oħra madwar ir-raħal kollu. Matul l-istess ġurnata tal-maratona saret esibizzjoni ta' karozzi lussużi, filwaqt li fl-istess post kien hemm ukoll diversi attivitajiet oħra għall-familja biex jinġabru donazzjonijiet b'Ris Puttinu Cares. Fl-istess ġimgħa saret ukoll ikla organizzata mis-Soċjetà Filharmonika La Vittoria, filwaqt li l-għada laqdiet melleħin tal-isport sinaqdu flimkien u organizzaw ġurnata tal-logħob għal dawk kollha li attendew fosthom turnament tal-futbol. Min-naħa l-oħra l-Kummissjoni Żgħażagħ Melleħin organizzat fancy dress party għat-tfal filwaqt li bħala parti minn dawn l-attivitajiet saret ukoll wirja kollettiva tal-arti minn 13 l-artist mellieħi u anke wirja taċ-ċikkulata. Il-ġbir kollu se jkun qed jingħata lill-Fondazzjoni Puttinu Cares.